Sigmund Mifsud għamel pressjoni fuq it-top management tal-Orkestra Nazzjonali f'laqgħa li huwa għajja tal-apposta. Pressjoni biex dawn jagħmlu minn kollox ħalli jikkonvinċu lil vittma ta' fastidju sesswali biex taħsibha sew jekk kienet se tagħmel dak li huwa sejjaħ vendikazzjoni min-naħa tagħha. Dan id-dettall ħareġ meta quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella komplet tinstema l-kompilazzjoni fil-konfront tal-kap eżekuttiv tal-Orkestra Nazzjonali Sigmund Mifsud li jinsab mixli li fixkel il-provi fil-każ li fih uffiċjal tal-Orkestra Nazzjonali ammetta li fastidja lil waħda mill-impjegati. Fastidju sesswali li dam sejjer is-snin tant li l-vittma kellha titlaq mill-impjeg tagħha. L-ewwel xhud kien l-avukat Lennox Vella li preżenta lil qorti DVD u transkript tal-isqarrija li kien ta' Sigmund Mifsud, ex-kandidat tal-Partit Laburista. Wara Vella xed l-ispettur Kevin Pulis illi qal li f'Novembru li għadda kien intalab jassisti fl-investigazzjoni dwar l-apport li kien sar dwar każ ta' fastidju sesswali fl-Orkestra Nazzjonali. Fil-qorti ġie spjegat kif fit-3 ta' Novembru Shirley Farrugia Kalleja qalet kif Sigmund Mifsud kien talaba tagħmel meeting mat-top management tal-orkestra għax ta' ikellimhom. Kienet ta' dikjarazzjoni li matula qalet li Mifsud kien għamel meeting u qallhom biex jikkonvinċu lill-vittma biex taħsibha. Il-Pulizija kellu wkoll Ruben Sammut, kontrollur finanzjarju tal-orkestra, u jikkonferma li Mifsud kien qalilhom biex jippruvaw jikkonvinċu lill-allegata vittma biex tibdel litra li batet tar-reżenja u ma tmurx għand l-awtorità kompetenti. Dan għaliex kienet se tagħmel ħafna ħsara lill-orkestra. Mistoqsi jekk ħax is-suġġeriment ta' Sigmund Mifsud, Sammut qal li le u insista li l-allegata vittma ma kellimiex għax ħass li kien jagħmel xi ħaġa ħażina u ħass li dak li qed tallega l-vittma għandu jiġi verifikat u jekk ikun il-każ issir ġustizzja.